وقتيني بارتي تاعنا كيفتني الكوم إساينا أتمانا أندرو أندرو كونتين مومنت كني كومانا وطول دي النسكيدة إسا probably بدينا إسا وصلنا بش تريتو نالقو والحار واحدة دي حيكون انتي بالسامية وزنا أكو أنا بروغرام سبيتشيالي لحار ويحت اللي حيكون مانا وكل إجي فيري مش لحار انت فيستا كوا سبورتيف إما بحالا بارتي من التيم تا بيك تايم هيكون مانا دار بوهرة وشيك اللي مسا نتكلمو في الفات ناقشين نعملو نرزومي سو سو ماريا تا داك اللي احنا عيدنا ولكتر نسلتو نبروفاو لكتر بونتي importanti إذا قبل داك أنا شهادة جديدة شنايدو لكم عيدنا نقرا فوق الكمبيتيزيون اللي كان لك في اسبانيا اللي نساو نعيدو مرة فرع تعيب خافنا عيدو لو متي أندرو ملا ورا اللي كنت ربحت الناشنال تشامبيونشيبس الكاتيجورية تيا اللي up to 1.70 men's physique morna Spanja bħala il-kontingent Malti u jiena kompetejt fl-istess kategorija fuq European level. U hemmhekk ġejt fit minn post minn ta' xill-atleta. Rasit, rasit ħafna, fil-fatt naħseb għandna xi ritratt ukoll illi ħanibdew nirhom. Din kienet Spanja. Eżatt, Spanja. Kif kienet hekk l-esperjenza tiegħek? Ġa kont mort is-sena l-oħra. Sena l-oħra kont ġejt 10th place, jiġifieri dis-sena jiena mort f'moħħi li nimpruvja fuq dik il-position. Sa forse sena diħla narawk naraw l-ħitur għandi. Mekka di naraw l-ħitur. Emmek il-level huwa straordinarju ġifiri kun hemm il-champions tal-pajjiżi l-oħra tal-Ewropa. Ġifiri qed tikkompeti kontra il-krema tal-Ewropa. Jien preparajt ruħi kemm stajt l-aħjar li stajt ġifieri għax hemm element ta' kif tidher u hemm element ta' preżenza fuq l-istejġ kif tippoża. Ġifieri importanti tnejn li huma. U peress il-mort is-sena l-oħra kont ġa qis ninaf x'nista' nimpruvja. Għal ġim da tal-ħotel kif ikun, nimmaġina li kulħadd jittrenja. Qabel il-competition inti l-aħħar jumejn tipprova ma tagħmel xejn. E vera. Għax kun ikel vera baxx ilma tkun qed naqsu wkoll, jiġifieri hemmhekk inti kull ma trid tistrieħ u tkompli turi kif hija jiġifieri, ma tix tbiddel ħafna affarijiet. U mbagħad inti jommat meta tasal il-ġurnata tal-competition. Qabel l-istejġ terfa' ftit weights ma' lajtek ġas kemm tippampja ngħidu aħna. Ħalli d-definition toħroġ iktar u mbagħad mur fuq l-istejġ. Prosi tendru aħna ngħidu pjaċimet ovvjament kulħadd sportivi Maltin dejjem nippruvaw iġibuhom u dejjem ngħidu gost. Però ta' jkun xi ħadd li jkun regolari ngħidu gost iktar. Thank you. Għal nagħmlu daqsxejn issa ta' sommarja. Anke għal dawk in-nies li kienu jseguna kontinwament u anke kienu jsegu l-klips li aħna nitfgħu fuq il-paġna tal-Facebook. Tal iktar affarijiet importanti li għedna. Jiena kieku naħseb ikolli niġbor x'tallimt, jiena tallimt illi mhux imbilli jiena. Ma tantx ikolli xi ħadd, thank God, veru għax ma tantx neħxin minni, xorta importanti li nikol tajb u li nagħmel l-eżerċizzju. Il għaliex il-qalb tħabbad mod aħjar, ġelek tħossok aħjar, eċetera, eċetera. Issa kemm għamiltu naħseb improvjajt. Ma wasalx fejn xtaqt, nażal lanqas imma issa nkomplu għaddejjin. Dan huwa proċess, jiġifieri healthy lifestyle mhux illum le huwa dajba. Dan huwa proċess li inti kull pass żgħir li tagħmel lejn id-direzzjoni tajba huwa pass tajjeb. It's a money box vera, titfa. Ekku, ġifiri, mbagħad inti, għax inti iddar il-moħħ. Il-moħħ hija jisa nara bħala l-operating system tal-computer, imma jisa l-operating system ta' aħna x'nagħmlu. Meta għandek il-moħħ jagħmel deċiżjonijiet tajbin, mbagħad ħajrifletti ġismek. U d-dieta li ħafna nies jagħmlu li ma jispiċċaw ma jeklu xejn, dik kif għandna f'din niskeda ħażina ħafna. Għajdinna żjed fuqha. Eħe, meta inti ma tikol xejn, il-ġisem jisu imur starvation mode, il-metabolizmu ibaxxieħ, għax huwa minn għalih inti mhux ħadd tieħiekol kif qed tagħmel regolarment u allura l-ikel flok jaħar u jistorjah. U qed il-metabolizmu ibaxxieħ. Allura inti mbagħad meta tiekol ħajżommu u hemmhekk ħadd tixin iktar malaj minn persuna li jiekol regolari matul il-ġurnata imma small portions. Small portions. Issa, bħalissa huwa żmien fejn ħafna min-nies jibdew iktar jippruvaw joqogħdu attenti għaliex ikun ġej żminijiet tas-sajf, żminijiet tal-baħar, eċetera, eċetera. Ġieli nisma' min jgħid ara bdejt id-dieta u forsi bdejt nagħmel l-eżerċizzju u bdejt ninżel u bdejt noro, però mbagħad jis nistaġna l-miżin waqaft nonqos, xorta bqajt nagħmel l-eżerċizzju, dik xi tkun eżatt. Dak li jkun ikun hemm bżonn xi modifikazzjonijiet żgħira jew fid-dieta.
jew fi training tagħhom. Pereżempju, għax inti l-ġisem training jaħdem meta dejjem ittieħ l-istess, qisu l-ġisem jidra u ma jaqbadx qisu jirreakti għalih. Allura inti dejjem tisek tixxokkjah il-ġisem fi training tiegħek. Jekk pereżempju llum mort nofsija pass regolari jogging jew mixi maġġel, issa tibda pereżempju taġġel ftit iktar u tagħmel anke 20 minuta imma taġġel ftit iktar. Ħalli inti l-qalb dejjem tvarja għala l-heartbeat. Mbagħad flikel pereżempju jekk qed tiekol X amount, forsi tiekol X amount imma il-protein u carbohydrates u l-fats il-ratio tagħhom trid tibdilhom. Għalhekk imbagħad titlu s-servizzi ta' nutritionists u trainers għax imbagħad huma jkunu jistgħu jaraw eżatt il-pjan tiegħek u jgħidulek fej tista' tbiddel. Meta ngħidu pereżempju protein għal minn mhux daqshekk inti f'dan il-lingwaġġ. Tieni eżempju ta' jekk li jkun fih protein carbohydrate, fett tisna iktar li nafu. Imma protein u carbohydrates naħseb iktar li nħawduhom anke jiena f'moħħi. Anke fett, imma fett hawn ħafna misconception tan-nies, mela ħa ngħid eżatt l-ikel mhux komplikat. L-ikel jista' jkun jew protein kif għedna jew carbohydrates jew fats. Alright? Issa, protein jista' jkun pereżempju il-laħam. Alright? Ma l-ħam aħmar, l-ħam abjad. Issa, l-ħam abjad fih inqas fett imbagħad. L-ħam aħmar fih iktar fett. Imbagħad għandek il-carbohydrates bħal pereżempju l-oats jew il-rice jew il-hops issa. Carbohydrates hemm ħsiena u tajbin. Issa, il-carbohydrates ħsiena ngħidulhom il-fast carbs, dawk li jollu t-sokkor fid-demm u għandek l-slow carbs. Dawk li t-sokkor fid-demm isommuh stabbli. Mela, il-fast carb li huma l-ħżiena, pereżempju t-sokkor, jew pasta għaw, aġin abjad, jew hops abjad, alright? Issa, carbohydrates tajbin li ngħidulhom slow carbohydrates huma l-oats, pereżempju, huma whole grain rice, whole grain bread. Ġifieri ħafna ikel ismar. Ismar li jkollhom ikollu iktar fiber, dik hija l-karatteristika partikolari tal-good carbs. Alright. Kollhom high fiber. Alright? Għaliex tajjeb il-fiber? Il-fiber huwa tajjeb għax iżommuk mimli għal tul ta' żmien. Jiġifieri għalhekk huwa ideali li tieħu ħafna fiber matul il-ġurnata ħalli inti bej ikla oħra ma tħossokx li titnaqqar pereżempju. Alright? U jgħinek tistikja mal-ħinijiet ta' xi suppost ikol. Kont ħanejt fuq il-fats. Il-fats għandek il-healthy fats u l-fats ħżiena. Issa l-fats fil-laħam aħmar pereżempju mhumiex ħżiena kompletament, jiġifieri tajjeb li tieħu ftit minnhom, dak huma saturated fats. Il-ġisem għandu bżonn ftit minnhom, però jekk teżaġer ovvjament ħażin. Mbagħad għandek il-unsaturated fats bħal dawk huma tajbin ukoll, bħal avokado, olive oil, alright, nuts, daw huma importanti. L-ar fats jgħidulhom it-trans fats, daw huma l-fats li nsibu fl-ikel proċessat. Xi ħaġa li kont se ngħid kienet waħda mill-iktar slots li kienet laqtitni u kien hemm Martina wkoll minn hawnhekk insemmula Martina. Kienet fuq l-snacks illi aħna nieħdu. Dik ma kontx hawn naħseb jiena. Għax għad li jina rajta fuq il-Facebook page, ġifiri, għamek għad mara, għad nismaha, vera interessanti. Ħajjaru għaman kien nis illi mara wiex illi jitlu fuq il-pagġa tal-Facebook għana u jarawa. Għax tiskanta mek jem ikollok misconceptions. Issa, per eżempju, kif konna dinnejdu għanki fil-bidu tal-program, izmin tal-eżamijiet, u għanka jtiġi naturali li naqqal, tafset xet namel. Għanka jtiġi nistudja minn arman naqqal. Imma jtaf xet namel, issa, għax endru kien qal il-banana hija l-iktar frotta li fija zokkor. Allura ovvjament jażel ċikkulata minn banana, żel il-banana, meta jkolli bżonn naħra zokkor. Nażel banana. Tajjeb. Tajjeb. Aħjar minn ċikkulata. Għax inti zokkor fil-banana huwa zokkor naturali li huwa ħafna iktar healthy minn zokkor artifiċjali. Naqal ħafna salads, x'inhu huma tip ta' snacks li nistgħu nagħmlu? L-aħjar snack li tiekol huma snacks li ma jkunx fihom zokkor, jiġifieri il-banana tista' timprovja fuqha. Ukoll? Iva, l-aħjar. Per eżempju, jkunu ħafna nuts u raisins, hekk kont jieħu jiena. Kieku tieħu il-problema bihom dawk l-affarijiet għax anki jiena nesperjenza din il-ħaġa. Meta nħalli borza raisins jew borza nuts dejja, għaskun taf li qed tiekol u dak dejjem qed tibla l-kaloriji. La kontrol. La kontrol, ma jkollok. L-aħjar li tagħmel tieħu ftit u twarrabhom.
U dak huwa l-snack tiegħek, taf kif? Imma ma tiġi żommhom ħdejk, dik insiba tgħinni ħafnejn meta waragħhom għax inti jekk m'hemm xejn mhux ħad ikol. Eżatt. Ekku. Bħala snacks healthy jkun hemm ħafna frott u ħafna ħaxix illi wkoll. Ħaxix frott u anke pereżempju xi cottage cheese. Fejn jkun hemm l-importanti fis-snack tieħdu f'waqtu, mhux tieħu tliet snacks flok wieħed. U jkun fih ftit protein, ftit carbohydrates. U ftit fett. Di, anke l-snack jipprova jkollna kemm jista' jkun ikollox. Iva, ħalli iżomm id-dieta bilanċjata inti, però ovvjament kif għadna l-snacks li snacks għandek main, bażikament, għax inti għandek main meals, breakfast, lunch u dinner u two snacks in between. Iżomm l-istess ratio qisek ta' proteins, carbohydrates u fett, però il-portion tal-snacks tkun iżgħar mill-portion tal-meals. All right, fimtek. Tajjeb ħafna li qegħdin nagħmlu għadin li xi hija sommarja ta' kollox u dak li jkun jista' jidħol u jisma' l-Andrew jitkellem fuq dawn il-main points. Però tajjeb ninfakrhom ukoll fil-Mirror Friendly li hija paġna tal-Facebook illi hemmhekk tistgħu anke tikkomunikaw personalment intom stess ma' Andrew, Andrew jogost ħafna meta xi wieħed mit-tim tagħna jgħid ara llum għamilt mixja jew dejt timur il-ġim, jieħu gost. Ħafna nieħu gost. Xina nixtieq li Maltin. Isiru iktar healthy. Importanti, importanti ħafna. Xi ħaġa li kont se ngħidha l-aħħar għax fadli na qegħdin jiskat il-ħin, l-ilma, l-użu tal-ilma importanti ħafna, speċjalment da żminijiet tas-sajf, issa ma niskużi iktar nibda jkollna ħadd bis-sħana u iktar inkunu rridu nixorbu. Insiba tajba jien nagħmel tazz ilma ħdejja u biex inti speċjaleġi nagħmel oħra bad ngħid jiha nħalli hemm u nixrob. U anki tista għalmin jisib forsi l-ilma fil-bidu ta' fil-bidu jisibu tqil biex jixorbu jistanki jżid xi biċċiet tal-lumi fih biex it-tomat tkun iktar digeribli. Fizzy water naturali tagħmel differenza. Ma tagħmel differenza. U ilma tixrob kemm tixrob mhux ħajmel ħsara jiġifieri kemm tridu. Ekku. Grazzi ħafna Andrew, ħadna feċir ħafna nasa. Grazzi Martina u kol. Grazzi Martina. Niskeda kollha, kważi kull ġimgħa fejn għallimna ħafna u kol, tgħallimna ħafna u qilna wkoll għall-ħajja tagħna, għall-ħajja sana. Grazzi ħafna ġifieri. Minn qalbi nirringrazzja lilkom għax intom tajtuni l-opportunità li nitkellem mal-pubbliku Malti. Il-pjaċir kollu tagħna Andrew. Grazzi ħafna nagostafna nsirna nafuk. Sejn għaddu dal-waqt għall-aħħar parti tal-programm, parti ora fejn din darba se sena ilbu hemm il-fitness hemm morru ftit tal-mużika ħaqna biċċa issa wara programm sħiħ ibqgħu hemmhekk.